Deputati Nazzjonalisti komplew mal-kap Adrian Delia jiddefendu lill-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-ġustizzja Jason Azzopardi wara li boġġa lis-suldati tal-armata, lill-Brigadier Jeffrey Curmi u lill-Prim Ministru Robert Abela taħt investigazzjoni fuq akkuża ta' attentat taqtil, pena li ġġor magħha omor il-ħabs. Wara li Jason Azzopardi ħarab mill-akkużi li għamel hekk kif irrinunzja lilu nnifsu, il-Partit Nazzjonalista għamel konferenza tal-aħbarijiet. Id-deputat Nazzjonalista Ryan Callus kien ieħor li meta staqsejnieh dwar l-aġir ta' Jason Azzopardi ħareġ u għall-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-ġustizzja. Onorevoli Callus, ħadd komplu tiddefendu lil Dr. Jason Azzopardi wara li għamel akkuża u issa tipprova jinħaba minnha, ħadd komplu tiddefenduh? Jiena niddefendi u l-Oppożizzjoni il-verità. U jekk il-verità hi illi Jason Azzopardi qiegħda dmiru. Saħansitra anki ġurnalista tal-medja indipendenti staqsiet fuq l-aġir ta' Jason Azzopardi. Iżda Ryan Callus saħaq li Jason Azzopardi aġixxa b'responsabbiltà. Għażel b'responsabbiltà illi jirrilaxxa l-impenn tiegħu f'dan il-każ